Il-professur Stephen Montfort li speċjalizza fil-qasam respiratorju sostna li mhux veru li fl-ewwel 4 xhur tas-sena aktar minn 100 ruħ mietu f'pajjiżna bl-ażma. Il-professur Montfort li huwa wkoll il-kap tal-Fakultà tad-Dipartiment tal-Mediċina fl-Università ta' Malta sostna dan b'reazzjoni għal rapporti skorretti fil-medja u mill-oppożizzjoni fejn ingħad li fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena 105 persuni mietu minħabba problemi respiratorji. Fil-fatt din id-dikjarazzjoni ħolqot allarm iżda l-ispeċjalista tal-mart respiratorju l-professur Stephen Montfort mhux biss xejjen din l-informazzjoni skorretta, iżda ried iserraħ ras il-familji li dan mhux il-każ. Hija totalment inaccurate li ngħidu li jmutu 100 ruħ fis-sena u Malta direttament imħabba l-ażma. U nixtieq li n-nies iserħu rashom fuq hekk. B'eżempju prattiku l-professur Montfort qal kif persuni li kienu jirċievu trattament tal-ażma mietu iżda b'kawża oħra. Biex intik eżempju, ġri jista' jkun hemm xi ħadd anzjan li bagħti mart ieħor, pereżempju mart tal-qalb jew zokkor, u miet imħabba attakk f'qalbu. Meta wieħed jara l-istatistika, dan fuq l-istess karta safra mal-trattament tal-qalb kellu trattament tal-ażma, joħroġ li xi ħadd li kellu trattament tal-ażma miet. Biss mhux l-ażma qatlitu. Il-Viċi Dekan tal-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija kif ukoll il-Kap tad-Dipartiment tal-Mediċina saħaq li f'Malta anke meta jmutu minn 1 sa 4 persuni bl-ażma fis-sena jintwera tħassib. Qal li dawn ħafna minnhom għax ma jirċevux jew ma jeħdux trattament sew. Aħna l-ewwel ħaġa li trattament huwa tajjeb tal-ażma, allura ħafna mill-ażmatiċi huma kontrollati. Bissa apparti minn hekk dawk in-nies li xorta jkollhom jew ażma qawwija jew nkella ma jħuddux it-trattament u għal xi raġuni jkollhom attakk tal-ażma, kemm l-isptar Mater Dei u kemm il-health centers huma viċin, allura ħafna nies jaslu in time. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.